Iż-Żurrieq fit-tmiem il-ġimgħa jiċċelebra l-festa tal-Qaddisa Patruna Santa Katerina. Ix-xogħol fuq l-armar, tiżjin u l-loġistika tal-festa jibdew minn ġimgħat qabel. Festa li tiġi f'Settembru tħalli lil volontiera bajnejhom imsamra mar-rapport tat-temp. Nkunu lesti għalija il-ħidma tal-volontiera, ħidma mill-qalb għall-Patruna tagħna Santa Katerina hija waħda kbira. Allura la jkollok il-volontiera din hawnhekk miegħek lesti biex ikunu pronti għal dak li jinqala. Għas-Soċjetà Mużikali Santa Katerina ta' Żurrieq il-jiem tal-festa huma impenjattivi imma l-ħidma ta' din is-soċjetà tibqa' għaddejja sena sħiħa. Il-President Joseph Kakija qal lil TVM News li kellhom l-10 impenn internazzjonali din is-sena. Kienu Ruma l-ġublew tat-tama f'Mejju. Fejn hemmhekk ukoll il-banda kellha programm mużikali ġew għall-Bażilika Santa Marija Maġġore u wkoll ipparteċipajna parti mill-ġublew fejn anki fl-aħħar ġurnata l-11 ta' Mejju fejn hemm flimkien ma' banda oħra madwar id-dinja għamilna sfilata għadħul ta' Pjazza San Pietru hemmhekk ukoll assistejna għall-ewwel tarba tal-ħadd tal-Papa Leon 14. Din is-sena jiżżanżan proġett fuq l-inizjattiva tas sottokumitat tal-Armar tas-Soċjetà Mużikali Santa Katarina. Il-pedestall armat fil-pjazza ħdejn il-Knisja Arċipretali issa berba pedestalli żgħar ġodda. Ix-xogħol tal-injam irħamar l-induratura tagħhom sar kollu volontarjament minn diversi membri tas-soċjetà. L-anġli ta' fuq dawn il-pedestalli jingħad li saru lejn l-aħħar tas-seklu 17 mill-iskultur Karlu Darmanin.